L-aħħar sħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir ipoġġi lin-Net Television bħala l-aktar stazzjon privat segwit. L-isħarriġ tal-Awtorità sar fix-xhur tas-sajf u jikkonferma li fuq medja ta' ġimgħa Net Television issa qabeż l-istazzjon tal-Partit Laburista. F'dan is-servej jipparteċipaw il fuq minn 2000 persuna u r-riżultati jirriflettu dak li jsegwu il-Maltin u l-Awċin. Is-servej juri li 84.5% jippreferu jsegwu l-aħbarijiet, fil-waqt li 42.7% jippreferu jsegwu drammi. It-tielet l-aktar tip ta' programmi segwiti huma dawk li jitrattaw diskussjonijiet u ġrajiet kurrenti. Apparti minn hekk skont dan l-istħarriġ Net Television kellu l-ogħla medja ta' udjenza matul il-jum tal-ħamis kif ukoll fil-jum tal-ġimgħa b'6,800 u b'6,035 rispettivament. Dawn in-numri huma konferma anke tad-dejta li diġà kellu fideh Net Television u issa l-avvanz kbir li sar minn Net Media qed ikun imtenni anke mill-Awtorità tax-Xandir. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-programmi ta' Net Media, Joseph Fitzpatrick, qal li dawn ir-riżultati huma konferma li Net Television qed jipproduċi programmi ta' kwalità iżda l-ħidma trid tkompli sabiex is-segwaċi jkomplu jgawdu mill-aqwa servizz possibbli. Riżultat sodisfaċenti għall-istazzjon għal fatt li għal dawn l-aħħar diversi xhur ilha għaddejja ħidma kontinwa biex ikonna programmi ta' kwalità. U dawn ir-riżultati flimkien ma' oħrajn li għandna bħala stazzjon ta' dawn l-aħħar jiem mill-iskeda l-ġdida ikomplu jikkonfermaw aktar avvanz tal-istazzjonijiet tagħna ta' Net Television u Net FM. Intant fejn jidħol stazzjonijiet tar-radju issa Net FM tela fit-tielet post fost l-istazzjonijiet li l-aktar huma segwiti ferm aktar minn Bej u Vibe FM. Matul il-jum ta' tnejn u l-ħamis Net FM kellu l-ogħla medja ta' udjenzi dan fil-waqt li Bonġunet jikklassifika fir-raba' post minn fost il-programmi l-aktar popolari fl-istazzjonijiet kollha tar-radju.